Jidher li l-ammont ta' persuni li ġew evakwati minn Paċeville fl-aħħar ġimgħa issa telaw għal 100, hekk kif bejn it-3 fil-għaxija u l-4 filgħodu kienu ġew evakwati aktar nies minn residenzi, uffiċini u stabilimenti, dan fil-waqt li anke spiżerija ġiet ordnata biex tinżamm magħluqa u ma tiftaħx. Filmati miġbuda minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet il-ħamis filgħodu juru kif iż-żona ta' madwar Tanja Flats beqgħet kompletament magħluqa bit-terrapin tal-binja li ġarfet għadu ma tneħħiex. Fit-triq kien hemm ukoll żewġ uffiċjali tal-pulizija preżenti li kienu qegħdin jassu ż-żona. It-toroq tal-madwar huma kollha magħluqa bit-tejb tal-pulizija u barriers sabiex ħadd ma jgħaddi minnhom minħabba l-periklu. Il-każ ta' Paċeville ġibet kritika enormi mill-Kamra tal-Kummerċ u anke mill-Kamra tal-Ġeoloġi fejn fost oħrajn il-President tal-Kamra tal-Ġeoloġi Peter Gatt iddeskriva dan l-inċident bħala diżastru nazzjonali. Dan fil-waqt li fakkar il-Ministru Jonathan Attard għadu ma implementax ir-rakkomandazzjonijiet kollha li ħarġu mill-inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Gian Paul Sofia. Ikkummentat ukoll l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Restoranti fejn appellat għal azzjoni immedjata f'din iż-żona ta' Paċeville għaliex preżentament qed jesperjenzaw sejjes esaġerati, xogħol ta' skavar u konġestjoni ta' traffiku fl-istaġun li fih pajjiżna jara ammont kbir ta' turisti. Dan apparti li grupp ta' lukandira esprimew il-frustrazzjoni brabta ma' din is-sitwazzjoni li setet faċilment waslet għal disgrazzja kbira.